Kif kien ġimwiet fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, fil-mitjum minn mindu bdiet leġislatura ġdida taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Parlament ivvota għal emendi għal liġi iżjed b'saħħitha dwar l-IVF. Minnaħa tal-Partit Nazzjonalista baqgħet tiddomina l-firda minkejja kull sforz li sar biex il-grupp jidher maqut. Kien hemm deputati Adrian Delija, Ivan Bartolo u Alex Borch li votaw kontra il-proposti tal-Gvern. Sinifikanti wkoll kienet l-assenza tad-deputati Chris Said u Karm Mifsud Bonnici, b'dan tal-aħħar ukoll kien iddikjara li hu kontra. Jidher li ma attendix ukoll id-deputat Jerome Caruana-Cilja li kien irrappurtat li huwa kontra. L-emendi fil-liġijiet aktar b'saħħithom tal-IVF kienu waħda mill-wediet ewlenin tal-Partit Laburista waqt il-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda. Il-Partit Laburista wiegħed li fi żmien mitjum ta' Gvern Laburista ġdid dawn l-emendi se jkunu għaddew mill-Parlament. Fost l-emendi hemm li jiżdiedu n-nies li jgawdu mill-proċess tal-IVF bla ħlas, bl-età tola għal 45 sena. Jiżdiedu wkoll iċ-ċikli tal-IVF mingħajr ħlas u s-servizz jiġi offrut anki lil min diġà għandu l-ewwel wild. Dawn l-emendi se jagħtu aktar aċċess lit-tobba u lill-ispeċjalisti biex jagħmlu użu aħjar mill-aħħar teknoloġija medika biex jiġu evitati stejjer taqsim il-qalb meta jkun hemm ċertezza li trabi imutu fi ftit ġimgħat jew xhur wara li jkunu twildu. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearn tkellem fil-Parlament u qal li għall-Gvern Laburista il-kelma hija fatt. 649 dik hija l-klawżola fil-manifest elettorali tagħna li fiha wedna li fl-ewwel mid-ġurnata ta' gvern ġdid emendaw il-liġi tal-IVF. U l-kelma tagħna hija fatt. U għalhekk, Mr. Speaker, propju llum fil-mid-ġurnata ta' gvern ġdid huwa ta' unur kbir għalija illi nipproponi t-tielet qari ta' bozza liġi li emenda diversi liġijiet dwar il-prokreazzjoni assistita.